Għaddej ġmielu x-xogħol fuq il-proġett pilota li permezz tiegħu qed jiġi esplorat il-potenzjal li pajjiżna jattira aktar kumpaniji barranin għal skopijiet ta' riċerka u esperimentazzjoni ta' teknoloġija innovattiva u taħriġ. Dan sar b'investiment ta' żewġ drones li permezz tagħhom fil-mument qegħdin janalizzaw l-effiċjenza ta' dan l-apparat fil-qasam tal-agrikoltura. Il-kap eżekuttiv ta' Hawk Aerospace, Roger Archer, spjega li qed jutilizzaw teknoloġija avvanzata f'Malta biex jagħtu servizz lil bdiewa fejn permezz ta' drones wieħed jista' jbeexx jew jispezzjona l-għelliq tiegħu minn xi mart f'temp ta' ftit minuti. Dan jiffrankalhom jista' jkun mijiet u anki eluf ta' euros fis-sena u barra minn hekk inaqqas il-ħin li għalihom ħafna darbi m'għandux valur u jitihom iċ-ċans li jutilizzaw il-ħin tagħhom fl-areas fejn iktar ħajżidu il-prodott tagħhom u l-kwalità tal-prodott. Archer spjega li permezz ta' mira apposta l-ewwel drone janalizza l-medda ta' arti konċernata biex jiġi verifikat liema parti tal-ħxejjex għandhom il-bżonn tal-bexx. Wara li ssir din l-analiżi, l-ewwel drone jgħaddi s-sinjal lit-tieni drone biex bi preċiżjoni jindikalu fejn għandu bżonn jingħata xi pestiċida. B'dan il-mod jinħlew mill-inqas riżorsi għal xi drone għandu preċiżjoni qawwija li tvarja biss b'ċentimetru. Ikun qed jiġbed immaġini partikolari across a different set of spectrum, dawl differenti li aħna ma narawx, minnhom jiġbed dik l-informazzjoni dwar is-saħħa tal-pjanta fejn qed issofri minn mart jew nuqqas ta' anki ċertu minerali. Id-Direttur Ġenerali fih dan il-Ministeru għall-Agrikoltura, Sajt, Ikel u Drittijiet tal-Annimali, Mario Spiteri, saħaq li l-użu tad-drones f'din l-industrija hija xi ħaġa innovattiva. Huwa tenna li llum il-ġurnata hawn bdiewa żgħażagħ li qed jitħarġu permezz ta' dan l-investiment f'dan is-settur. Fil-fatt, iktar bdiewa tiġu mħajra jkomplu jaħdmu l-għelieqi fil-waqt li jattendu għal taħriġ offrut. Diversi kellmuna, però l-iktar li ħajkun utili fejn jidħol tkabbir ta' dwieli, speċjalment dwieli li jkunu f'għelieqi imdaqsa li minnhom ħajintuża l-għenep għall-inbit.